Fl-eqel tas-sajf u ma taqta' xejn il-kriżi tal-immigrazzjoni. 50 immigranti daħlu pajjiżna f'nofs tal-lejl wara li kienu ilhom il-ġranet fl-ibħra lil hinn mill-Kosta Maltija abort il-vapur bl-isem Talja. F'messaġġ fuq tweet l-organizzazzjoni Alarm Phone kitbet li sa fl-aħħar wara ġranet miżmuma f'kundizzjonijiet inumani fuq bastiment li jġorri l-bejjem l-immigranti setgħu jitniżlu l-art. Tweet oħra li kienet għamlet ftit tas-sigħat qabel l-istess organizzazzjoni turi video tal-kaptan tal-bastiment jittallab lill-awtoritajiet Maltin biex l-immigranti jitħallew jisbarkaw, anke minħabba l-fatt li wħud minn dawk abbord kellhom bżonn ta' għajnuna medika. They need to disembark, to go for healthcare, for many things they need because it is not possible to stay on this ship. Fil-fatt sakemm dan il-grupp ta' persuni dam fuq il-baħar saru żewġ operazzjonijiet min-naħa tal-awtoritajiet Maltin biex kienu diġà ġew evakwati żewġ immigranti minn fuq il-vapur għal raġunijiet ta' saħħa. Il-grupp oriġinarjament kien magħmul minn 52 persuna. Dawn l-immigranti li kienu fuq il-vapur Talja jinaqdu mal-450 li ddaħlu Malta x-xahar li għadda u aktar minn 1200 li waslu pajjiżna fl-ewwel xhur tas-sena. Dan ifisser li sa issa fl-ewwel 6 xhur tas-sena in-numru ta' immigranti li ddaħlu f'pajjiżna qabżu l-1600.